Il-Ministru Edward Scicluna f'Talking Point ta' The Times of Malta qed jaħrab u ma jweġibx għal kritika tal-Awtorità Bankarja Ewropea dwar l-FIAU meta saħqet li hemm nuqqasijiet kbar u sistematiċi li qed iwasslu għal ksur tal-liġijiet Ewropej u dan jirriżulta mill-mod kif ġie trattat il-każ ta' Pilatus Bank mill-istess FIAU. Fi stqarrija il-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, David Casa, qal li Edward Scicluna ilu responsabbli mill-FIAU u l-MFSA mill-2013 ma jista' jwaħħal f'ħadd ħlief fih innifsu għall-fatt li dawn l-istituzzjonijiet inħatfu politikament biex jiproteġu lill-kollegi tiegħu fil-kabinett, sostna David Casa. L-allegazzjoni li l-affarijiet inqalaw minħabba xi influenza supernaturali li għandu Casa fi Brussell hija prova ċara ta' kemm il-Ministru tal-Finanzi jew jinsab fi stat ta' delużjoni jew inkella ma jridx jew ma jafx kif ser jindirizza il-problemi li għandu. Ixin ir-raġuni huwa ċar li mhux f'pożizzjoni li jnadda fil-ħmieġ li hu stess ħoloq u għandu jirriżenja immedjatament, sostna Casa. David Casa qal li Conrad Mizzi u Keith Schembri, kollegi fil-kabinett ta' Edward Scicluna, inqabdu fil-fatt involuti f'korruzzjoni u ħasil ta' flus. Il-fatti huma ċari għal kulħadd. Żewġ politiċi Maltin ridu jsiru sinjuri malajr minn fuq il-poplu ħabriki Malti. Biex jagħmlu dan ridu bank maħmuġ, il-Pilatus u kumpanija dubjuża, Nexia BT. U meta nqabdu kellhom bżonn l-awtoritajiet regolatorji biex iħarsu n-naħa l-oħra. David Casa qal l-istituzzjonijiet issa jinsabu fil-problemi għaliex ġew kompromessi u ilhom kompromessi biex ma jeħdux passi kontra l-kollegi fil-kabinett ta' Edward Scicluna u dawk kompliċi magħhom. Xogħol Edward Scicluna u li jassigura li l-istituzzjonijiet li hu responsabbli minnhom jipproteġu liċ-ċittadini Maltin u mhux lil politiċi korrotti u xogħli hu li nara li xogħlu jagħmlu sew. Jien se nkompli wettaq dmiri. Sfortunatament u ċar li hu mhux kapaċi jagħmel dan. Tem jgħid David Casa.